Fl-uffiċini tal-Aġenzija Leza fil-Fgura ġie ffirmat ftehim kollettiv għal perjodu ta' 5 snin għal ħaddiema tal-Aġenzija, ftehim li se jolqot lil madwar 130 ħaddiem. Il-kap żguttiv tal-Aġenzija Leza Svetlik Flores għalli mill-2018 minn meta l-Aġenzija ġiet taħt il-Gvern sar ħafna investiment kemm fl-apparat u kif ukoll fil-ħaddiema u qal li dan huwa t-tieni ftehim kollettiv mill-2018 l-hawn u huwa pass ieħor favur il-ħaddiem. Dan il-ftehim kollettiv primarjament tilqu mill-prinċipju li huwa għandek garanzija ta' 5 snin, ġifieri għandek rotta u sigurtà għal ħaddiem li jaf li f'numru ta' snin li ġejjin sa fejn se jasal. Fih ukoll pakkett finanzjarju b'saħħtu lejn il-ħaddiem li fl-aħħar mill-aħħar huwa xi ħaġa monetarja li ħajjieħu għall-familja tiegħu kif ukoll jiġi komplementat imbagħad ma' affarijiet oħra u benefiċċji oħra li jingħataw kemm fil-ftehim kollettiv kif ukoll anke wara l-ftehim kollettiv. Preżenti għall-iffirmar kien hemm il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri li qal li b'dan il-ftehim se jittiebu id-drittijiet u l-kundizzjonijiet tal-impjegati tal-Leza. Il-Ministru Camilleri qal li fl-aħħar żmien il-Ministeru għall-Intern tejjeb il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tal-forzi dixxiplinarji u qed isir l-istess issa mal-ħaddiema tal-Aġenzija Leza. Huwa semma l-importanza tal-investiment fl-apparat iżda wkoll huwa importanti wkoll li jsir investiment fir-riżorsi umani. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja.